Esponenti tal-Partit Nazzjonalista qed jibqgħu jinqabdu ma jafux fatti bażiċi dwar il-vot ta' 16-il sena. Dan anke jekk wara li l-Gvern ħabbar konsultazzjoni fuq is-suġġett, il-Partit Nazzjonalista mar jiġri jagħmel mozzjoni fil-Parlament. Mark Grech, President tal-Moviment Żgħażagħ Partit Nazzjonalista, der mifxul meta fil-programm One News Breakfast kien mistoqsi dwar kemm ikun hemm żgħażagħ jivvutaw jekk din il-bidla tidħol fis-seħħ. Dil-ġimgħa ressaqtu mozzjoni fil-Parlament biex propju dawn iż-żgħażagħ jingħataw dritt tal-vot fl-elezzjoni ġenerali. L-ewwel net fuq kemm qed nitkellmu żgħażagħ dan, ġifieri kemm qed ngħidu? Naf. Grech spiċċa fl-istess sitwazzjoni tal-kelliem taż-żgħażagħ tal-Partit Nazzjonalista David Aġus. Kemm hemm? Kemm hemm żgħażagħ, ġifieri ma tafx kemm hemm żgħażagħ? Naf kemm hemm, grazzi. Kemm tista' tgħidli kemm? Grazzi ħafna. Kemm ivvutaw żgħażagħ fil-Kunsilli Lokali ta' Six? Okay, thank you. Grazzi ħafna. Jirriżulta li jekk riżultat tal-konsultazzjoni jkun hemm żgħażagħ ta' 16-il sena li jivvutaw, ikunu madwar 8,000 dawk eliġibbli bħala votanti ġodda. U kellha ssir elezzjoni għada, ħajkollok 8,511 sasuħu żagħżugħa li jivvutaw. Kellek ammont. Xtaqt weġiba minn ħatakom li mexxejtu mozzjoni fil-Parlament. Jien l-importanti li d-dritt bażiku ta' tifel ta' 16 sena, żagħżugħ ta' 16 sena, ikun hemmhekk postu xi ħaġa li Joseph Muscat wiegħed kellha ssir fl-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali u l-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali. Fl-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali. Grech mhux biss ma kienx konxju tal-fatti bażiċi, iżda prova jagħti l-impressjoni li żgħażagħ f'dik l-età għadhom qatt ma vvutaw, anki jekk għamlu dan fl-aħħar round ta' elezzjonijiet lokali. Dlonk ir-reazzjoni tal-President tal-Forum Żgħażagħ Laburisti. Hawnhekk għandna statistika. Dawn huma kollha persentaġġi ta' żgħażagħ illi ħarġu jivvutaw għall-ewwel darba fl-elezzjonijiet l-aħħar elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali li qed jgħidu daw b'mod surreali li qas ħarġu. Mela ħa nagħtikom l-istatistika. Kellna ħal-qormi kellna 70% ta' żgħażagħ bejn 16 u 18 sena li vvutaw għall-ewwel darba. Kellna ħaddinkli kważi 75%. Kellna pereżempju lokalitajiet Awċin bħal Kerċem kellna l fuq minn 85%. Dawk kienu kollha żgħażagħ illi għall-ewwel darba bis-saħħa ta' Joseph Muscat bħala Prim Ministru ivvutaw għall-ewwel darba. Ta' 16 sena daw. Dwar is-suġġett li huwa proposta li l-Prim Ministru għamel żmien ilu, mhux biss se ssir konsultazzjoni ffukata, iżda wkoll proposta fil-politika għal persuni taħt 18-il sena mnedija f'nofs Settembru.